Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil attakka lill-Prim Ministru Joseph Muscat għaliex aktar kmieni din il-ġimgħa żvela rapport li tefa' dawl fuq l-aġir tad-Deputat Nazzjonalista Carmelo Mifsud Bonnici meta kien Ministru. Għal Busuttil ir-rapport tankjesta dwar mewt ta' persuna li sar minn Imħallef huwa biż-bullying. Min għalih illi lilna dawn it-tattiċi ta' bullying sejrin ibeżżawna. Il-rapport juri li Mifsud Bonnici waqqaf passi disċiplinari kontra persuni f'każ fejn kien hemm mewt ta' persuna. Fuq kollox din l-inkjesta tal-Imħallef Valencia qatt ma kienet ippubblikata minn Gvern Nazzjonalista. Fidda dija biex jattakka l-Prim Ministru ikkonferma dan Busuttil innifsu. Ħareġ rapport illi kien ilu lest minn Diċembru tal-2012. Fil-waqt li f'ebda ħin ma qalx responsabilità għandu jġor Mifsud Bonnici tal-aġir tiegħu u għalkemm ma semmiħx bismu defendih, Busuttil reġa' prova jikkonvinċi lill-udjenza li hu ma kienx parti mill-gvern ta' Lorenz Gonzi. U li jiddi għal li jiddi għax int kont parti minn dak il-gvern, mentri kulħadd jaf li jiena ma kontx. Busuttil għal dan anka jekk kiteb il-manifest elettorali tal-2008 u l-2013 kien delegat speċjali ta' Lorenz Gonzi u saħansitra Vici-Kap tiegħu. Intant meta kif mistenni reġa' tkellem dwar il-każ Porxin, Busuttil is-sokta jattakka l-inkjesta ta' tliet imħalfin. Ma qalet assolutament xejn ġdid.